Mario Giovanni. Għal xi żmien minħabba l-vizzju ta' droga spiċċaw jorqdu barra. Jien għadlu għaw nibda nifirġu n-ordu, bdejna morru għal-kartun għal-misfjell. Fejjem dawk id-dasbin fil-bar. Unniġu n-ordu għaw nifirġu għaw n-ordu għaw. Fit-triq. Dejjem tewdin u dejjem taħsib ma torqoġ barra. Mela d-mur ħabs. Bat wara diffiċli jiduk ix-xogħol in-nies. Fra dispiċ, jisu s-soċjetà ma jaċċettax, s-soċjetà jridek meta tmur ħabs, ora żbajjajt. Jridek fit-tri hekk, jrid tgħid tmur hemmhekk. Xarabank. Jgħaddi li jieli ma' Mario u Giovanni.